L-aġġettivi li jistgħu jiddeskrivu d-diskors ta' Simon Busuttil fil-Parlament dwar il-budget huma ħafna u wieħed li żgur huwa xieraq hu ġenwin. Għax Simon Busuttil u jneħħem il-budget kosmetiku l-make-up evidenti spjega b'mod l-aktar ġenwin x'għandu bżonn il-pajjiż wara l-propaganda massiċċa ta' 3 snin u nofs. Is-sustanza. Is-sustanza ġenwina li tindirizza l-problemi li qed jiffaċċjaw in-nies. L-għafsa l-isfel fil-pagi u fil-pensjonijiet illi tirriżulta mill-istatistika tal-gvern stess li preżenta il-gvern innifsu mal-budget. In-nuqqas ta' investiment fl-infrastruttura bit-traffiku jsir kriżi u pjaga nazzjonali waqt li l-gvern joħroġ garanzija korrotta ta' 360 miljun lil Power Station bla bżonn. It-tinwir ambjentali li qed jikkawża tmermir fil-kwalità tal-ħajja ta' kulħadd. U l-korruzzjoni qawwija f'Kastilja stess, b'Joseph Muscat marbut b'katina ma' Konrad Mizzi u ma' Keith Schembri għax evidentement qed jaqsam magħhom. Il-konklużjoni loġika mill-korruzzjoni tal-Panama. Simon Busuttil għamel ħafna proposti prattiċi fid-diskors tiegħu. Effettivament mhux dwar budget li huwa biss biċċa kosmetika, imma dwar kif ikun gvern alternattiv, serju u ġenwin. Il-karatteristiċi illi dejjem ġab miegħu Simon Busuttil.